Project Green ħabbret li fl-aħħar jiem għalqet l-espressjoni ta' interess relatata mal-Iskema Nazzjonali ta' Tħawil tas-Siġar b'xejn, fejn iddaħħlu aktar minn 2000 applikazzjoni individwali għal iżjed minn 115,000 siġra fuq medda ta' aktar minn 5 miljun metru kwadru ta' art. L-espressjoni ta' interess li tneddiet fil-15 ta' Ottubru stidnet li sidin tar-raba' Art Agrikola f'Malta u Għawdex japplikaw ma' Project Green għas-siġar b'xejn li jridu jiżdiedu fuq l-art tagħhom. L-inizjattiva ta' forestazzjoni li m'għandha l-ebda preċedent hija intenzjonata li ssaħħaħ is-sostenibilità ambjentali u r-reżiljenza klimatika fit-tul waqt li tikkontribwixxi għal Malta u Għawdex iżjed ħodor. Jirriżulta li b'kollox kien hemm 2077 applikazzjoni b'talba għal 115,037 siġra. Il-pass li jmiss issew li Project Green tibda l-verifiki u l-evalwazzjonijiet ta' kull applikazzjoni biex jiġi żgurat li d-dejta kollha hi korretta u r-reġistrazzjonijiet huma konformi mat-termini u l-kundizzjonijiet tal-iskema. Fejn meħtieġ, l-entità se tikkuntatti lill-parteċipanti għal aktar informazzjoni bħala parti mill-proċess. One News iltaqa' mal-kap tal-Istrateġija Korporattiva u Trasformazzjoni ta' Project Green Adrian Xwiereb li qal l-interess u impressjonanti u ferm akbar mill-istennew, waqt li wera gratitudni għall-impenn b'saħħtu tal-komunità favur futur aktar ħadrani u sostenibbli. Spjega li l-proġett se jikkontribwixxi wkoll lejn il-mira tal-Unjoni Ewropea li jitħawlu 3 biljun siġra sal-2030. Rridu wkoll nifhmu xi jridu n-nies. Dan huwa proċess ta' edukazzjoni għalina wkoll, aħna rridu nitalmu. U mill-applikazzjonijiet li kien hemm min-nies aħna se nitalmu iżjed xi jridu n-nies. Kemm mill-lat ta' x'tip ta' siġar iridu, kemm mill-lat ta' x'tip ta' artem li hija available għal biex jiġu imħawlin is-siġar. Xwiereb saħaq li Project Green tibqa' impenjata li tħaddan kultura ta' parteċipazzjoni u kollaborazzjoni u rrikonoxxa li r-riżultati l-aktar sostenibbli jinkisbu meta l-istituzzjonijiet u ċittadini jaħdmu flimkien għal ġid komuni. Fil-jiem li ġejjin, issa Project Green se toħroġ espressjoni oħra ta' interess għal provvista tal-istess siġar b'saħħithom u ta' kwalità għolja biex jintlaħaq in-numru ta' siġar mitluba.